Fl-istess waqt illi eluf ta' familji ħabtu wiċċhom ma' sfidi enormi kawża tas-sieda fl-għoli tal-ħajja, fl-istess waqt illi l-Gvern qed jgħidlek biex tissikka ċ-ċinturin u fl-istess żmien illi l-Gvern qed jixxaħħaħ bl-edukazzjoni ta' wliedna, il-Prim Ministru Robert Abela wera biċ-ċar illi s-sagrifiċċji jrid iġorrhom biss il-poplu u mhux hu jew ta' madwaru. Kliem il-Partit Nazzjonalista kif Robert Abela għażel illi jtajjar xejn anqas minn 140,000 euro biex tella New York delegazzjoni ta' 30 persuna. Ta' meta żjara kienet waħda ntiża biex hu bħala Prim Ministru jindirizza l-Assembleja Ġenerali tan-Nazzjonijiet Uniti. It-Times kienet żvelat li Robert Abela f'New York ħamijaw l-familja, fotografu personali, kamra person personali u kru separati illi tqabbad apposta. Dan apparti diversi uffiċjali minn Kastilja. Net News tkellem mad-deputat tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenekadami fejn saħaq li għandna gvern illi qal li jrid jaqta l-ispiża b'200 miljun euro u minflok spiċċa jberbaq flus il-poplu b'dan il-mod. Dan ifisser li għandna gvern li fil-waqt li jxaħħaħ fl-edukazzjoni, jaqta miljun fis-spiża tal-edukazzjoni, fil-waqt li jxaħħaħ fil-saħħa tal-poplu, fil-waqt li jxaħħaħ fil-housing, fil-waqt li jxaħħaħ fl-iktar affarijiet essenzjali għall-poplu Malti, għandna Prim Ministru bl-iktar mod insensittiv, bl-iktar mod jgħid irresponsabbli jisparparja l-flus il-poplu billi hu u tliet irruħ miegħu jitilgħu New York minn fuq dar il-poplu u jonfqu dawn il-flejjes kollha. Beppe Fenekadami sostna li dan huwa gvern illi nqata' mir-realtà u li m'għadux il-Partit tal-ħaddiema. Bil-banda l-oħra l-Partit Nazzjonalista jemmen b'serjetà illi l-flus il-poplu għandhom jintużaw għal ġid taċ-ċittadin. Il-Partit Nazzjonalista jemmen li t-taxxi tal-poplu għandhom jiġu utilizzati bl-aħjar mod kif qatt fl-edukazzjoni ta' wliedna, fis-saħħa, fil-housing soċjali biex ngħinu lill-anzjani tagħna. Dan huwa gvern li nqata' bir-realtà, dan huwa gvern li nesa li huwa l-Partit tal-ħaddiema, dan huwa gvern li huwa mehdi biss biex jaqdi l-erba' minn nies ta' madwaru. Intant, id-deputat Nazzjonalista Jerome Caruana Cillian insista li fil-waqt li Clyde Caruana qal li jrid iqaċċad 200 miljun euro jidher li dan il-gvern ma jafx jipprioritizza bil-Ministru baqa' ma qalx minn fejn se jqaċċad dawn il-flejjes kollha. Dan huwa gvern illi fil-waqt illi sal-aħħar tas-sena irid jara minn fejn se jqaċċad mal-200 miljun euro mill-baġit allokat għalina